Frank Tanti kien rigal moti minn Alla lil dawk il-persuni kollha li kellhom ix-xorti jiltaqgħu miegħu tul ħajtu. Kien dan il-messaġġ li twassal minn Dunkarn Farrugia waqt l-omelija fil-funeral tal-attur Frank Tanti fil-Knisja Parrokkjali ta' Ħallija. U kien deskritt bħala persuna li dejjem ħares lejn ix-xogħol b'serjetà li ma bħala u prova jwettqu mill-aħjar li seta'. Dunkarn qal li Frank ħalla din id-dinja aħjar milli saba hekk kif ferraħ tant persuni fuq it-televiżjoni Malti u anke films internazzjonali. Preżenti kien hemm numru ta' atturi li naqdu biex jiċċelebraw ħajjet Frank, veteran tat-teatru u t-televiżjoni, b'involviment f'diversi produzzjonijiet li miet it-tlieta li għadda fl-età ta' 72 sena. Fost l-oħrajn, Frank ħassem fil-parti ta' Taxi Driver fil-sensiela Nostalġija, kif ukoll il-karattru ta' Lino fil-film Malti Luzzu. Ħadem anke minn wara l-kwinti u kien gwida l-diversi żgħażagħ li kibru fit-teatru tul is-snin. Frank ħadem ukoll films internazzjonali maħduma f'Malta, fosthom Agora, The Devil's Double u When Pigs Have Wings, kif ukoll fis-serje Queen of the Sound u Cargo.